Ta' kull ġimgħa l-Prim Ministru Robert Abela qed jagħmel laqgħat regolari fil-komunitajiet madwar il-pajjiż. Il-Prim Ministru Abela qed iterraq fl-ibliet u l-irħula biex jisma' direttament mingħand in-nies dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom għal pajjiżna. Mill-mellieħa sawit il-għajn fuq il-postijiet tax-xogħol u fost il-familji, Robert Abela jisma' kemm jiflaħ. Mistoqsi fuq ir-radju dwar dawn il-laqgħat, il-Prim Ministru wieġeb hekk. Hemmhekk ukoll bniedem ikun iktar komdu li jitkellem miegħek apertament dwar dak li qiegħed iħassbu, dwar dak li jara sejjer tajjeb għall-pajjiż. Insomma, hija politika ngħidilha jiena sempliċi imma li tagħti riżultati tajbin ħafna. Dawn iż-żjarat jinkludu aspetti oħra tas-soċjetà, fosthom dawk li jibbażaw fuq il-volontarjat, fosthom it-tallim tal-mużika u l-isport. Hawn il-Prim Ministru ta' impenċar ta' appoġġ min-naħa tal-Gvern għal din il-ħidma. Bl-istess mod ta' appoġġ għall-ħidma tal-Kunsilli Lokali fejn il-Prim Ministru jisma' direttament mingħand ir-rappreżentanti tal-lokalità. Li tibqa' kostantement viċin in-nies u tisma' minn għandhom huwa kruċjali biex inti tirrealizza x'inhuma r-realtajiet li għaddejjin minnhom in-nies u tfassal policies, politika, miżuri ta' kif se tibqa' tipproteġi aħjar l-interessi tagħhom.